Dikjarazzjoni ta' Luis Gallia, ir-rappreżentant ta' Malta fil-Qorti tal-Awdituri tal-Unjoni Ewropea, ġabet fix-xejn qatt ta' dikjarazzjonijiet li saru mill-Oppożizzjoni fl-aħħar ġimgħat dwar il-flus allokati għal proġett ta' Triq il-Kosta. L-Oppożizzjoni kienet qed tgħid li Malta tilfet miljuni ta' euro minħabba bidliet li Transport Malta għamlet fil-maniġġjar tal-proċess li wassal għal bini ta' Triq il-Kosta. Bit-Transport Malta twieġeb għal iktar minn darba li bil-passi li ħadet frankat il-flus u l-Gvern jassigura li l-fondi li ma ntużawx għal Triq il-Kosta intużaw fi proġetti oħra. Meta kienet jippreżenta r-rapport annwali tiegħu fil-Parlament Malti, Luis Gallia qal ċaru tont li għalkemm dawn il-flus ma ntużawx mill-applikazzjoni tal-proġett ta' Triq il-Kosta, Malta ma tilfithomx. Il-Qorti Ewropea tal-Awdituri għandha l-irwol li taħdem fuq it-trasparenza u l-kontabilità. Il-qorti taħdem fuq tliet aspetti: l-affidabilità tal-kontijiet, li l-infiq u l-ġbir isir b'mod regolari u ffukar fuq prestazzjoni ta' programmi tal-Unjoni Ewropea. Luis Gallia stqarr li matul l-2014 il-Qorti tal-Awdituri kellha opinjoni nadifa dwar dan kollu, dan ifisser titjib sostanzjali minn snin oħra.